L-għodwa tajba, nselmulkom nilqawkom f'dar ta' Alla biex ikollna laqa tassew li tatina l-ħajja. Ejjew nħejju ruħna biex nisimgħu dak li jrid jgħidilna. U għalhekk nixtieq fil-bidu hekk neħles mill-avviżi. L-ewwel ħaġa nappellalkom biex min għandu il-mobile itfawh silent mode. 3 kwarti qudiesa, jekk ċempillek xi ħadd ittendi wara, issib li ċempillek u kelmu wara. Imma ejjew niddedikaw dawn it-3 kwarti għalmu lej mingħajr ma nħallu xejn itaqqal il-moħħ tagħna. Tieni ħaġa li nixtieq ngħidilkom grazzi tal-ġabra sabiħa li saret għal missjoni il-ħadd li għadda li kienet ta' 1480 euro. Dawn diġà ntbagħtu l-uffiċċju missjonarju tad-Djoċesi tagħna. L-aħħar avviż illum huwa l-aħħar ħadd, l-aħħar weekend tax-xahar u kif tafu aħna kull aħħar weekend tax-xahar konna qegħdin nagħmlu dik il-ġabra tal-1 euro għall-ispejjeż tad-dar tal-irtieri. Ilna għal aktar minn 8 snin infittxu għax huwa bżonjus indispensabbli l-ifter biex inkunu nistgħu nżommu it-tindif u l-manutenzjoni tas-santwarju tal-mużajċi li hemm man fuq dawk qatt ma tnatfu. Barra li ċerti ħsara li qiegħda ssir. Biżżejjed ngħidilkom li meta kien ġej il-Papa u qabbadna ditta biex għamlet biss din in-naħħa kappellun wieħed minn daħal il-Papa biex natfu u ċċekkjajna l-mużajċi. Ġietna fuq 6,000 euro. Issa aħna l-ifter kellna dak l-antik jekk tiftakruh hawnhekk fil-ġemp tal-Knisja. Imma dak illum mhuwiex approvat minħabba s-safety. U wkoll huwa qadim u lanqas kien jaqdina f'kollox. U għalhekk ilna dawn is-snin kollha infittxu l-ifter li permezz tiegħu nistgħu nilħqu il-fuq mill-mużajċi sa twieqi għax kif taraw il-Knisja m'għandix laqqas ċinta li fosti tista' tarma travi fuqha u titla' u tnaddaf fuq. Allura bil-fors trid tintlaħaq minn ġewwa b'xi lifter għoli. Kif ukoll lifter biex inkunu nistgħu innatfu u nieħdu ħsieb anke t-tribuna. Issa dal-aħħar sibna wieħed għadna sejrin f'kuntatti u f'diskussjonijiet dwar l-istima, qegħdin nistennew anke l-istima, imma qegħdin naħsbu li nakkwistaw għax huwa indispensabbli. L-lum il-knejjes kollha kważi għandhom wieħed, imma hawnhekk id-diffikultajiet huma aktar kbar minn ta' knejjes oħra kif qedtilkom minħabba l-istruttura ta' kif inhi mibnija l-Knisja. U għalhekk il-ġabra ħassir illum u fil-xhur li ġejjin se tkun biex prattikament nilħu s-somma u niġbru ftit diġà għandna xi ħaġa miġbura imma żgur li dak li ilħaqna ġbarna bil-ftit mhuwiex biżżejjed. Il-qudiem inkun nista' ngħidilkom anke meta jkollna l-istima definittiva kemm sejjer jiswielna. Però niftakar biss li xi 3 snin ilu wieħed second hand kienu talbuna 36,000. Issa hemm possibilità ta' wieħed second hand u hemm possibilità ta' wieħed ġdid, però qegħdin naraw li ma huwa l-aħjar. U għalhekk inħeġġiġkom biex min jista' joffri 1 euro jew iżjed biex inkunu nistgħu nkomplu nieħdu ħsieb dak il-patrimonju għażiż li ħallewna mis-serjetna. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Inqumu bil-wifqa ħalli nilqgħu iċ-ċelebrant
u nibdew din il-laqgħa tagħna mal-Mulej Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis skuti miġburin hawnhekk għal din l-Ewkaristija f'jum il-Mulej, l-lum ninsabu fit-30 ħadd matul is-sena. L-liturġija tal-kelma ġifieri l-Epistola u l-Vanġelu ikellmuna dwar l-imħabba, dwar il-kmandamenti. Il-kmandamenti huma għodda tal-imħabba biex inħobbu lil Alla u lil dawk ta' madwarna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija, l-lum ser nagħmlu b'suffraġġju għall-erweħ ta' Ġuljan, Rosaria, Francis, Sultana, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna lejn anke l-proxmu tagħna u lejn Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna lina, għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jissoqilna dak li twiedna. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktib tal-Esodu. Dan jgħid il-Mulej, la taħqarx il-barrani u la taksux, għax intom ukoll kontu barranin fl-art tal-Eġittu. La taħqrux l-armla jew l-tin, għax jekk taħqruhom u ma jsejħuli, jien żgur nisma' ħalajta tagħhom u l-qilla tiegħi tixel.
neqritkom bix-xabla u n-nisa tagħkom jormlu u wliedkom jisfaw il-tiema. Jekk inti tislef li xi fqir mill-poplu tiegħi, iġġibx ruħek miegħu bħal wieħed sellief u toħodlux imax. Jekk lil għajrek toħodlu l-libsa tiegħu bran, għatilu lura qabel inżul ix-xemx. Għax hu dik biss għandu biex jitatta, dik biss l-għata ta' ġismu, inkella fiex tridu jorqod. Għax hekk isejjaħli jien nisimgħu għax jien ħanin il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Sar risponsorjali ngħidu flimkien, inħobbok mulej għawwa tiegħi, ngħidu flimkien, inħobbok mulej għawwa tiegħi, inħobbok mulej għawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi, ngħidu flimkien, inħobbok mulej għawwa tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, għawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ lill-mulej li hu ta' min ifaħru u nkun meħlus mill-edowa tiegħi. Ngħidu flimkien, inħobbok mulej għawwa tiegħi. Ħaj il-mulej, imbierek hu il-blata tiegħi, ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-reb lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu. Ngħidu flimkien, inħobbok mulej għawwa tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl l-Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, intom tafu kif ġibna ruħna meta konna fostkom għal-ġid tagħkom. Intom sirtu tixbħu lilna u l-mulej billi lqajtu l-kelma fost ħafna taħbit bil-ferħ tal-Ispiritu Santu. Hekk intom sirtu mudell għal dawk kollha li jemmnu fil-Maċedonja u l-Akja. Mhux biss il-kelma tal-mulej ħarġet minn għandkom u nxterdet fil-Maċedonja, imma l-fidi li għandkom falla xterdet ma' kullum kien, b'mod li aħna m'għandna l-fejn ngħidu xejn. Huma stess jgħidu x'laqa kellna għandkom u kif dortu lejn Alla u tlaqtu l-idoli biex taqdu lil Alla ħaj u veru u tistennew ġej mis-sema lill-ibnu li hu qajjem mill-imwiet, Ġessu li ħellisna mill-korla li ġejja. Il-kelma tal-mulej, rotu ħar lil Alla. Jekk xi ħadd iħobbni ħares kemm tiegħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-Farisej meta semgħu kif lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom inġabru madwaru u wieħed minnhom għaref tal-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mgħallem li hu l-akbar, li hu l-kmandament il-kbir fil-liġi. Ġesu qallu ħobb lill-mulej Alla tiegħek, qalbek kollha, bruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed, u t-tieni jixbħu. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Dawn huma ż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u l-profeti. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu naqtfu mill-Nabi. Vanġelu qasir u rġajna għandna domanda oħra li għamlu l-Ġesu biex iġarbuh għalkemm din id-domanda ma kienitx domanda kważi
biex tnigges lil Ġesu, kien hemm ftit sinċerità fija. Ma ninsewx li fl-idut li qrajna kienu l-Farizej huma dawk li jżommu l-liġi. Kienu l-parti tal-Lut li ħsiebhom fil-liġi, dawn l-10 kmandamenti ta' Alla ġebduhom għal 613 regola. U kienu fissati fihom, kellhom ħafna regoli u l-Lut kienu jippretendu li l-nies jiftakruhom bl-amment. Jien għandi xorta niftakar 10, immaġinaw tiftakar 613. U għalhekk din id-domanda li għamillu dan l-espert tal-liġi ma kienx domanda. Kienet domanda floka biex ngħid hekk, għalkemm biex iġarbu, imma qallu minn dawn is-613 li ma wieħed u l-akbar. U aħna ngħidu mill-kmandamenti tagħna li ma Ġesu ġabarhom taħt kelma waħda. Imħabba. Imħabba vera, imħabba kif ħabna Ġesu. Li jiena, issa nispjega iktar il-qudiem it-tieni parti tal-pritka hija din. Din l-imħabba ngħidilha empatija, hija kelma li ma tantx nużawha aħna. Ġesu kellu empatija kbira magħna u fil-ħajja tiegħu wera empatija kbira. Mela ħanitilqu biex nifhmu l-ewwel ħaġa xi ġralna aħna. Tallimna forsi għalmuna ħażin u forsi t-tort tagħna wkoll illi l-kmandamenti huma kollha fin-negattiv tagħmel xekk għax Alla jaħarqek, tagħmel xekk għax tmur l-infern, tagħmel xekk għax il-bambin jibgħatlek sejjetta. Qisu dan Alla lilna irrid jagħmilna ġagaġġa biex noqogħdu kif iridu, mhux veru dan. Għalmuna ħażin. Alla qalilna jiena nħobbkom jekk tridu tgħixu ferħanin, ħobbu. U nistgħu nibdew naraw il-kmandamenti wieħed. Tagħna ċavetta ġdida biex naraw. Ħażin għalina jekk bħala nsara għadna naraw il-fidi tagħna bħala set regoli ta' għax għadna ma fimna xejn. Immaġinaw qiegħed f'relazzjoni inti u r-relazzjoni tiegħek ma' din il-persuna hija mibnija tagħmel li xekk għax ma nibqax inħobbok, għamil li jekk biex inħobbok, tagħmel li xekk biex inħobbok, għamil li jekk biex x'relazzjoni jidejk, jgħidu li intu. U r-reliġjon tagħna aħna kultant irrendejnija għal dan l-istat li huwa stat ta' miskinità ngħidilha jiena. Ħobb lill-Alla bħalek innifsek. Ma jkollok xar liħor għajri. X'qed jgħidlek Ġesu? Ħobbni jekk tħobb veru lili ma tagħmilx il-flus Alla tiegħek. Jien li ħabbejtek ħobbni. Issemmejx l-isem tiegħi fil-vojt, ħobb lill-ismi. Jiena fil-qrar nisimgħu ħafna jiġu jqerruh għadhom nirringrazzjaw l-Alla dan id-dnub tal-dawn. Imma għaliex nidew? Għax dan l-isem tal-Alla ma ħobbuhx. Jien ma nidejx bommi, jew xi ħadd jidej bommi jew bil-ġenituri tiegħi, demmi jibda jbaqbaq. Għax ifissru ħafna għalija, kif ma jibdix jibaqbaq meta nisma' xi ħadd jidej balla jiena. Il-aktar ħaġa li twaġġani huwa dan. Għax dak huwa missieri. Ejdu li tridu intom jew ma nafx hux missierkom. Ma meta nisma' għalkemm nifhem li jista' jkun vizzju, għalkemm nifhem li wieħed jista' jgħidu f'rabja u naħfirlu u bħalma jaħfirlu Alla naħfirlu jiena, imma għadna jien meta jiġu jqerru dan id-dub ngħidilhom aħsbu. Minnu dak li sem li qed issemmi? Xi fisser għalik? Għax minn hemm titlaq, speċjalment jekk ikun vizzju. Mela mhux tidgħix għax tmur l-infern, għadna ma fimna xejn. Mhux tmur il-quddies il-ħadd għax hekk l-obbligu għadek ma fimt xejn mill-fidi tiegħek. Jekk jien niġi hawn inqaddes għax l-obbligu tiegħi bħala qassejs, għadna ma fimt xejn mis-saċerdozju. Niġi hawn għax l-Ewkaristija l-laqgħa tiegħi ma' Alla fuq l-artal. Jien ma nistax nifhem is-saċerdoti illi għax ma jkollhomx nies fil-komunità, hemm pajjiżi anke fl-Amerika, ma ġewx in-nies għall-quddiesa ma jqaddisx il-qassis, għadu ma fehem xejn mill-Ewkaristija. Għadu ma fehmx l-Ewkaristija hija l-laqgħa tiegħu
ma' Ġesu bħal żewġ namrati li jħobbu l-xulxin. Allura jiena kif ikolli tfajla ma mhux niltaqa' magħha m'hemm ħadd jarani għax qegħdin waħedna. Le, l-imħabba mhux hekk tgħidli u hekk. Imħabba tgħidli bil-maqlub. L-imħabba tgħidli ħobb. Toqtolx. X'jiġifieri min ħobb il-proxmu tiegħu ma jasalx li joqtol. Tasal li toqtol għax tibda f'qalbek tiżra l-mibeda għax l-ewwel barraxlek il-bieb ta' ħdejk, imbagħad forsi waqqa xi ħaġa fil-ġnien tiegħek, imbagħad forsi għax għadda quddiem il-bieb saqa' u tibda tibni u tpoġġi l-mibeda f'qalbek, imbagħad ma tafx li tasal li toqtol. Din forsi tagħmel x'adulterju. Kieku Ġesu għalinna mhux tagħmel x'adulterju, ħobb lil min qiegħed miegħek, il-kumpan tiegħek, il-mara tiegħek, ir-raġel tiegħek. Jekk tħobb ma tagħmilx adulterju. U li tħobb ifisser tagħmel sakrifiċċju ta'. Jiena li Ġesu qedlu ħankun assistijek, issa tista' tiġi waħda u tagħmel li hekk. U jiena ngħid jiena l-Ġesu għedtu xi ħaġa nħobbu. U hawnhekk ħanieħu deċiżjoni jiena. Jiena wett l-imħabba. Jista' jiġi min jiġi. Għalkemm aħna dgħajfejn ta'. Ġifieri nista' niżbalja jiena għadha tgħidu dan xi pried kamel imbagħad żbalju. Aħna bnedmin. Imma nitlob lil Alla ma jiġrilix hekk. U jekk verament inkun qrib Ġesu ma jiġrilix hekk. Mela din l-imħabba lejn Alla, Ġesu qalilna ħobbu lili bħalma ħabbejtkom jien. Aħna rridu nibnu l-imħabba tagħna u Ġesu x'għamel? It-tieni punt, l-epatija. Epatija jfisser tpoġġi lilek innifsek f'taħdejk. U din tibda fil-familja. Jiena impoġġi lili nnifsi fil-post ta' wliedi biex nifhimhom. Qed ikolli ħin l-ewwel ħaġa illi naħseb mhix xi għaddej jibni il-problemi li għandu l-iskola, il-problemi li għandu l-università, il-problemi li forsi għandu ma' sħabu, il-problemi li qed jaffaċċjan barra, li javviċinaw biex jieħu droga, li ma jifmuħx sħabu, li forsi jħossu bulid. Jew qasa biss għandi ċans, għax tant għaddej b'xogħlijiet u ħsiebni fil-flus li qas għandi idea. Aħseb ara f'Marti kemm qed naħseb. Epatija. U din biex nifhmuha rridu npoġġu lilna nfusna Ġesu hekk għamel dik il-mara li kienet qed iġġor il-bina għaċ-ċimiterju waqaf għax ħass epatija magħha, poġġa lilu nnifsu fil-post tagħha. Fuq il-post tax-xogħol irid impoġġi lili nnifsi fil-post tal-boss li għandu 3 irroħ irid jieħsibhom u responsabbli. U irid ipoġġi lilu nnifsu fil-post ta' dawk li qegħdin jaħdmu taħtu. Bil-problemi li jista' jkollhom id-dar, bil-problemi li ma baqalniex tlifnija l-epatija. Qed ngħixu f'soċjetà bla epatija u għalhekk imbagħad ngħixu mdejqin. Nipparkja ma x'hekk jaqbel li jista' jien hemmhekk irid nipparkja, xi importanti li tista' tiġi ambulanza u hemm dak ħatmut għax ma sex tgħaddi. L-ambulanza xi importanti, il-kumdità tiegħi hemm f'nofs it-triq. Kemm iweġġewni dawn l-affarijiet? Ma naħsbux f'ħadd ieħor. Ġesu jgħidilna tridu taħsbu f'ħadd ieħor, imbagħad xiġri ngħixu f'soċjetà imdejqa. Għax kulħadd sar egoist. Ħanġibilkom eżempju żgħir li ġara lili. Qrib tiegħi kien hemm żewġ tidjar u xi ħadd ħdejhom iddeċida jitalla disa solari. U dawn qalu l ħadd għattilna l-vedu xi importanti għallhom. 6 xhur wara għallhom ilkom gawdu ma nafx kemm il-sena, issa ħangawdiha jiena l-veduta. 6 xhur wara ta' fuq minnu bena u għatta lilu. Issa hemm dawk ta' taħt imdejqu, nu imdejja u ta' fuq jgawdu ta' fuq l-erba' tim oħra jibnulu u jgħattu lilu wkoll. U mbagħad ngħixu disprati, imdejqin, jridu naqbdu fuq xulxejn għax m'hemmx epatija, m'hemmx imħabba kif jgħidilna Ġesu. L-ewwel jien, it-tieni jien, it-tielet jien. Ma jimpurtani, mi jaf kemm għandna xju wieħedu. M'hemmx epatija. Xi importanti, xi importanti issa xieħed. Għandna wlied m'għandhomx epatija mal-ġenituri tagħhom. Ma jmorrux jaraw il-ġenituri tagħhom fid-djar tax-xjuħ.
Mbagħad niġu l-qudies, inti ma nistax nifhimha. Mela l-qudies hija set regoli. Ir-reliġjon tiegħi għadha biss set regoli. Nisma' l-qudiesa biex ma mmurx l-infjern. Għadek ma fimx xejn mill-imħabba. U ma tħobbx il-Alla, ma tifhimx li Alla kellu apatija miegħek għax niżel minn fuq biex miet għalik, biex int ma tbatejx għal dnubietek, mhux intu jinta wkoll, biex aħna ma nbatux għal dnubietna, biex aħna meta nagħlqu għajnina fuq is-sodda tal-mewt nistgħu ingawdu l-eternità għax dik it-tbatija kien hemm xi ħadd kellu apatija u pattalija għalina u b'demmu. Kif jista' jkollna soċjetà ferħana? Jiena nistidinkom l-aħħar punt back in New Għawdex u l-isqof għamel diskors sabiħ ħafna fuq Għawdex. Fuq li s-soċjetà aħna dejjem ingerglu li kif inbidel Għawdex, kif inbidlet Malta. Malta biddilni aħna, Għawdex biddilni aħna. Għax konna egoisti, għax ħsibna fina biss, għax laqwa li nkun sewwajjina. Nirriflettu fuq dan jeżistijaj. Nirriflettu li l-fidi tagħna hija mħabba lejn Alla dawn huma l-kmandamenti ta' u mhix set regoli biex jgħalquna ġagaġġa, huma set regoli biex jekk nimxu magħhom ikollna l-ferħ. Ikonna ngħixu f'ambjent sabiħ, ngħixu f'ambjent li ma nibżewx minn dawk ta' madwarna, ngħixu f'ambjent li jkunu ċerti li ta' madwarna ħajrispettawna mhumiex egoisti. U din nibdew aħna fil-familji tagħna, fuq il-post tax-xogħol, ma' wliedna u mal-mara tagħna. Ikun ifaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-riva biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-ard, dak kullu li jidher, dak li ma jidhirx. Mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini, Alla min Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fi telet jum minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u li tkellem fuq il-kufeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ifittxu li resqu talbiet tagħna lejn il-mulej Alla missierna. Dawwa l-mulej il-Knisja sabiex bħalek tiddefendi dejjem aktar lil dawk kollha li fis-soċjetà isibu ruhom imwarbin nitolbu. Nitolbuk mulej għas-setanin tal-art biex jaħdmu ħalli s-saltna tal-paċi fl-art imqazza tikber u tkun aħjar fid-dinja kollha nitolbu. Dawwar mulej li żgħażagħ tagħna mill-lidu li foloz tal-lum sabiex jaqdu lilek bħala iben Ġesu nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-kol miġbura hawnhekk f'dan is-santwarju biex narfu nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu birek nitolbuk mulej u għaddes il-familji tagħna u għati dak li hu meħtieġ lil-morda u lil dawk il-persuni li jduru bihom nitolbu. U Alla missier il-talbiet tagħna u wettaqhom fina sabiex inkunu dawl fid-dinja permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Benedetto sei tu, Signore.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek biex bis-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Siedna. Ilmu lej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għid konna meħlusa mid-dnub u l-madmad tal-mewt u msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qaddisejn, nazzjon qaddejs, poplu miksub li jinxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li se jaħtilna mid-dlamma d-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mat-troni u mad-dominazzjonijiet mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' Quddusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla, ħajl kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajra ġorġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisewijiet li jiena li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku
mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari l nitolbu għar-Ruħ Ġuljan, Rosaria, Francis Sultana li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dan il-missier li tanti ħobna, dan il-missier li għalinna ħobbu lili u l-proxmu ta'kum, għalhekk ejjew bil-qalb nitolbu t-talba li ju stess għallimna u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Għana nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx leħtijietna, żares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu ħasna.
kemm ħabbejtni u Ġesu, x'empatija u rejt miegħi umana biex tċekkint fi ftit qiegħ biex tkun tista' tiltaqa' magħna fil-qalb tagħna. X'imħabba kbira u dan is-sakramentu Ġesu. Għamel li aħna nkunu wkoll sakrament għal ħadd ieħor, imħabba għal ħadd ieħor, biex is-soċjetà li ngħixu fija tkun soċjetà aħjar, ikollna familji aħjar, ikollna postijiet tax-xogħol fejn ngħixu aktar b'imħabba milli b'egoiżmu. Dan Ġesu nixtieq nitolbuk illum wara li smajna l-kelma tiegħek. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbuk mlej li s-sakramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu sewwa dak li qegħdin nagħmlu taħġbijat bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom minn qalbi l-ġurnata tal-ħadd it-tajba.